lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Is-slatin ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali. Is-slatin ta' Seba u ta' Saba qotjiet iġibulu. Iqmuh is-slatin kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Għaxu jeħles il-fqir li sejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Inqumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Gloria lilek, o Kristu, mxandar fost il-pagani. Gloria lilek, o Kristu, emnut fid-dinja. Alleluja, alleluja, alleluja. Inmulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara li l-5,000 raġel kielu u xebew, Ġesu minnu fih ġar id-dixxipli tiegħu jitilgħu fuq id-dajsa u jmorru x-xatt ieħor qablu lejn Betsajda sakemm hu jibgħat in-nies. Wara li sellmilhom u ħallihom tala fuq il-għoljiet biex jitlob. X'in sar fil-għaxija d-dajsa kienet għadha f'nofs il-baħar u hu waħdu l-art. Kif rawhom jitħabtu u jaqtfu għax kellhom ir-rieħa l-wiċċhom. Għax ir-raba sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar u ried jgħaddihom. U marawh miexi fuq il-baħar u stħajluh xi fantażma. U għabdu jgħidu għax il-kol tbeżżew kif rawh. Iżda hu minnu fih kellimhom. Għamlu l-qalb jiena hu tibżgħu xejn. Battala ħtejhom fid-dajsa u r-rieħ waqaf. U komplew tnixfu fihom infushom bil-għaġeb. X'il-miraklu tal-ħobs ma kinux fehmuh, ma moħħhom kien magħluq. Il-kelma tal-mulej nersqu lejk mulej bit-tama u bil-fiduċja biex irresqu lek it-talb tagħna. Nitolbuk mulej sabiex tallimna dejjem aktar nitolbu nidħlu f'aktar intimità miegħek biex nitalmu l-imħabba li int għandek għalina nitolbu. Nitolbuk mulej biex tidħol fid-dajjes tagħna meta ħabtu wiċċhom mal-maltemp u mad-dalma tal-lejl sabiex ma nħossux il-biża jirbaħna nitolbu. Nitolbuk mulej għal pajjiżna u l-pajjiżi kollha tad-dinja f'dan iż-żmien diffiċli tal-pandemija. Kompli jagħti l-erf lin-nies tax-xjenza il-għaqal lil min imexxi u l-kuraġġ lil dawk li jaħdmu quddiem net biex jirbħu fuq dan il-mard nitolbu. Nitolbuk mulej għal familji kollha tagħna ta' din iż-żona kompli sewwa fuqhom il-barka tiegħek imlijhom bl-imħabba u l-paċi tas-sema nitolbu. Ilhom mulej dan il-ftit talb li aħna qegħdin nagħmlulek waqt li niċċelebraw il-misteru tal-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Mbira kient mulej għala tal-ħolqien kollu għax fit julitek tajtna l-ħobs li qed nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Mbira kient mulej għala tal-ħolqien kollu għax fit jubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħutej biex sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox il-għamlu. ċuħat tifħij l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu.
U Alla minnek ġej jislim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdejn l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek. U li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita għas-salvazzjoni tagħna, li dejjem ukoll imkien iroddulek ħajr għax inti llum dawwalt il-ġnus. Meta wrejthom fi Kristu l-misteru tas-salvazzjoni, bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, fejaqtna bisteb ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċ, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smawiet, lirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intelajn ta' kull qudusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Illi meta kien se jingħata biex minn rajħibati għal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-disċiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċiepli tiegħu qal ħudu biex orbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, ordulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddija tiegħek Karmelo u Bernarda, illi oġbok issejħilhom għal-għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-ma'mudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, maż-żewġa San Ġusepp mal-Apostli u mal-qaddisin kollha illi għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Ifallimna u rridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna Missier li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnat, ikun li tritejn kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħaffrilna d-nubietna bħal ma naħfru minnu ħati għalik. La ddaħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-den. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwien. Aħna nistennew u nittamaw li naw il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu illi qed l-apostli tiegħek ħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fih. Li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għenna li.
Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi id-nobiet tad-dinja. Ħenji naħna li aħna mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqli xi tidħol taħt is-saf tiegħek, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun fejn. Flimkien nfaħru lil Mulej. Glorja lil Missier u lil Liben u lil Spiritu Santu. Nitolbu. Mulej inti tmexxi l-poplu tiegħek kull xorta ta' għajnuna. Fit-tiba tiegħek jaqaf magħna issa walli ġej biex nitfarġu kemm jeħtieġ bil-ħwejjeġ li għaddu. U hekk inħabirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem. Bi Kristu Sidna, il-Mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox il-Missier, Liben u l-Spiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.